Ix-xufier tat-trakk ta' 29 sena mill-Mellieħa li s-Sibt għamel ħerba tul it-toroq tal-Mellieħa għadu jinżamm għall-kura fl-Isptar Mater Dei. Dan ikkonfermah kelliema l-Pulizija li spjega wkoll li dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali. Il-każ beda fl-inħawi biswit lukanda fil-Marfa fejn kawża ta' ħabta it-trakk tilef it-tyre ta' quddiem. Madankollu x-xufier baqa' jsuq b'sewqan perikolus tul it-triq kollha, sakemm eventwalment waqaf fit-Triq Gorg Borg Olivier wara li ħabat ġo karozza tal-linja u baqa' dieħel fil-faċċata ta' lukanda fl-istess triq. Tul it-triq ix-xufier saq b'maniera perikoluża ħafna. Filmati fuq il-midja soċjali juru kif fit-tela tas-santwarju ix-xufier kważi daħal ġo karozza li kienet qed tinstaq fid-direzzjoni opposta. It-trakk eventwalment waqaf wara li ħabat maħaj ta' lukanda fejn ġie ċirkondat minn persuni li kien għadu kif għamlilhom ħsara fil-vetturi jew proprjetà tagħhom. Rapporti qalu li malli waqaf ix-xufier baqa' fil-kabina ta' trakk sakemm ittieħed l-Isptar Mater Dei b'ambulanza għal kura medika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.